L-aħħar rapport ta' Standard and Poor's dwar il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna u x'inhuma s-setturi li qed jagħmlu l-ikbar differenza biex din qed tikber iktar minn ekonomiji oħra fl-Ewropa reġa' ta' attenzjoni partikolari lil qasam tal-enerġija. Dan mhux l-ewwel rapport li rrikonoxxa kemm il-bidliet tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija qed ifissru ta' benefiċċju għall-ekonomija Maltija. Iżda l-esperti ta' Standard and Poor's innotaw kif fl-2015 ingħataw spinta l quddiem ir-riformi f'dan il-qasam. L-investimenti fil-qasam tal-enerġija, ħafna minnhom xprunati fl-2015, jinkludu it-tqejjid tal-interconnector Masqallija, kif ukoll il-bini ta' impjant ta' gas naturali u l-qalba miż-żejt għal gas, jinnotaw l-esperti li ħejjew ir-rapport. Fil-fatt l-interconnector beda jitħaddem wara snin imwiet minn amministrazzjoni preċedenti u l-qalba għal gas li huwa enerġija iktar nadifa qed tidher possibbli iktar minn qatt qabel. Dan għax se tkun qed issir din is-sena, 16-il sena wara l-ewwel darba li kienet imwiegħda minn gvern nazzjonalista bħala rigal tal-millenju. Intant l-esperti komplew jagħmlu dikjarazzjoni ċara. Dan kollu se jtejjeb l-ambjent tan-negozju f'Malta kif l-aċċess għall-elettriku se jitjib, kompla jinkiteb f'rapport dwar Malta li żgur iservi ta' referenza għan-negozji. Jingħad ukoll kif ir-roħs fil-kontijiet tal-elettriku fisser ukoll appoġġ għas-settur privat. Settur privat li skont ir-rapport qed ikun fost ir-raġunijiet għaliex l-ekonomija Maltija komplet tikber brata maġla.